Is-sena li għaddiet u dik ta' qabelha skont ir-rekords ta' pajjiżna kemm ilha tinżamm l-istatistika huma l-inqas sentejn li qatt kien hemm seq midjar f'pajjiżna. Iddikjara dan il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri waqt il-programm Paper Scan il ħadd filgħodu meta kienet jirreaġixxi għall-artiklu tat-Times of Malta b'rabta ma' xi każijiet ta' seq midjar. Huwa qal lin-nies m'għandhomx għalfejn jallarmaw ruhom dan minħabba li mir-rapporti wieħed jista' jara tnaqqis drastiku. Il-Ministru spjega kif ta' kull sena jsir crime report minn professur ta' kriminoloġija li jagħti ħarsa reali dwar is-seq f'pajjiżna. Camilleri qal li mir-rapport li ħareġ sena l-oħra wieħed jista' jara d-differenza bejn 20 sena ilu u llum. Pajjiżna fl-aħħar snin irnexxielu jnaqqas ir-rati ta' kriminalità tiegħu. Jiġifieri biex inġibu ftit eżempju. Fl-2004 ir-rata ta' kriminalità l kull 1000 persuna f'Malta kienet ta' 45. Is-sena l-oħra 20 sena wara fl-2024 dik niżlet għal 30. Mela allura qed tara xi progressa minnu. Fl-analiżi tiegħu Camilleri qal li taħt Gvern Laburista pajjiżna jara tnaqqis fis-seq u dan grazzi għall-investiment li sar fil-korp tal-Pulizija.